Matul dawn l-aħħar sentejn saru ftit aktar minn 9,100 spezzjoni f'postijiet tax-xogħol minn uffiċjali tas-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Dan ħabbritu l-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol l-OHSA waqt li spjegat li dawn l-ispezzjonijiet kienu jvarjaw minn intrapriżi minn mikros akbar fis-settur tal-manifattura, tal-kostruzzjoni kif ukoll tas-servizzi fost oħrajn. Bejn Jannar tal-2020 u Diċembru li għadda nħarġu avviżi ta' titjib lil kważi terz tal-postijiet tax-xogħol li ġew spezzjonati, jiġifieri ftit aktar minn 3,000. Intant, f'1025 post tax-xogħol li ġew spezzjonati, il-perikli preżenti tqiesu serji biżżejjed li setgħu potenzjalment jikkawżaw mewt jew ħsara fiżika serja. F'dawn il-każijiet l-uffiċjali tal-OHSA ħarġu ordnijiet biex l-attivitajiet tax-xogħol jifqu immedjatament sakemm is-sitwazzjoni tiġi rimedjata. B'reazzjoni għal dan One News tkellem mal-kap eżekuttiv tal-awtorità Dr. Mark Gawci li ffuka wkoll fuq il-ħruġ tal-multi mill-istess awtorità fl-aħħar sentejn. Barra minn hekk l-awtorità ħarġet iktar minn 1000 multa. Multa amministrattiva li toħroġ l-OHSA mingħajr il-ħtieġa li l-każ jew jittella l-qorti jew li jibdew proċeduri fil-qorti. Anke hemmhekk di ma semmejniex imma bdew mijiet ta' każijiet li ta' nies li jkunu qegħdin jiksru l-liġi b'mod partikolari fejn jkun hemm riski serji li ma jkunux indirizzati u allura jkun hemm ħtieġa li dawn in-nies jittellgħu l-qorti biex jgħaddu mill-proċess ġudizzjarju. Matul dawn l-aħħar sentejn l-OHSA verifikat ukoll ftit aktar minn 8,900 rapport eżaminazzjoni ta' tagħmir u kważi 3,900 formola ta' notifika ta' kostruzzjoni fost l-oħrajn. Il-kap eżekuttiv tal-OHSA spjega wkoll kif fl-aħħar snin ir-rati relatati mal-inċidenti fuq il-post tax-xogħol naqsu drastikament. Dan seħħ b'riżultat tal-ħidma sfiqa ta' infurzar mill-OHSA flimkien ma' taħriġ kontinwu tal-uffiċjali u kampanja ta' għarfien favur aktar kuxjenza dwar sigurtà. Matul dawn l-aħħar 20 sena kien hemm tnaqqis sostanzjali kemm fir-rati kif ukoll fir-rati ta' fatalitajiet kif ukoll fir-rati ta' korrimenti fuq il-post tax-xogħol. Jekk wieħed ħares lejn l-ewwel 10 snin ta' ħidma u t-tieni 10 snin ta' ħidma, jinduna li l-medja ta' inċidenti fatali tniżlet minn rata ta' 4 fis-sena għal 2 fis-sena. Fir-rigward tal-inċidenti naraw l-istess ħaġa.